Fl-aħħar ta' tmiem il-ġimgħa li ġej madwar 100 imprenditur lokali se jesibixxu l-prodotti tagħhom fit-tielet edizzjoni tal-Fiera Kwalità Malta li hija organizzata mill-Partit Laburista. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista qal li l-fiera se sservi ta' pjattaforma għall-imprendituri Maltin u se tippromovi wkoll xogħlijiet tagħhom u s-suċċessi li jagħmlu matul iż-żmien. Il-Partit Laburista jagħmel il-parti tiegħu wkoll billi jippromovi in-negozji, jippromovi s-suċċessi tan-negozji Maltin u Għawċin, dawk in-negozji żgħar u oħrajn kbar. F'din il-fiera se jesibixxu diversi imprendituri minn diversi oqsma bħal dawk tal-moda, tal-ikel u dawk kulturali. Il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jara d-differenza li jagħmlu l-imprendituri matul iż-żmien minħabba li l-ekonomija qiegħda tikber minn sena għall-oħra. Ekonomija sejra tajjeb ħafna u allura kellek imprendituri illi bdew f'negozju partikolari f'settur u mbagħad iddiversifikaw għal setturi oħra. U dak hu sabiħ ta' Kwalità Malta ta' din is-sena, dak li ħajkun differenti minn ta' snin ta' qabel illi se naraw negozji li forsi kienu hemmhekk fl-ewwel edizzjoni u din darba komplew jiżviluppaw u jkabbru u allura se joffru żgur xi ħaġa għal kulħadd. Il-ftuħ tal-fiera se ssir il-ġimgħa għal ħabta tas-sitta ta' filgħaxija mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Il-fiera tkompli s-sibt fejn se tkun miftuħa mill-10 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija u l-ħadd bejn l-10 ta' filgħodu sa-8 ta' filgħaxija. Jiena nħeġġeġ lill-pubbliku ġenerali, l-familji ejjew bit-tfal, żgur li se jkun hemm xi ħaġa għal kulħadd u se tieħdu pjaċir tħollu b'xejn u allura l-appuntament huwa għal dan il-weekend f'Taqali Kwalità Malta. Il-fiera ta' Kwalità Malta se tkun miftuħa bejn il-ġimgħa u l-ħadd li ġej fl-MFCC f'Taqali.